Il-Pulizija qed tinvestiga allegat attentat ta' korruzzjoni ta' xhieda minn uffiċjal tal-Pulizija bi ksur ta' liġi. Dan ħareġ minn stqarrija tal-Korp tal-Pulizija b'referenza għal konferenza tal-aħbarijiet li l-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami u Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi indirizzaw it-tlieta wara nofsinhar dwar il-każ ta' Daryl Lugborg. Il-Pulizija spjegat li l-attentat ta' korruzzjoni ta' xhieda minn uffiċjal tal-Pulizija kien ikkonfermat fl-affidavit li għamlet Daryl Lugborg Jane Borg is-sibt illi għadha li ma' affidavit ġie ppubblikat minn Jason Azzopardi innifsu 5 sigħat biss wara illi sar. Fl-affidavit Daryl Lugborg tikkonferma li l-Ispettur Elton Taljana kellima dwar il-każ tal-hold-up meta bina kien għadu l-ħabs. Hija tgħid li l-Ispettur Taljana kien qalla li kienu qabdu lil min verament wetta il-hold-up u li ma kienx bina. Fil-dawl ta' dak li ntqal fl-affidavit il-Pulizija kienet obbligata tinvestiga peress li l-allegazzjoni hija delitt skont l-artiklu 102, 110 u 111 tal-Kodiċi Kriminali. Fost oħrajn dawn l-artikli tal-liġi jirrigwardjaw il-korruzzjoni ta' xhieda, il-ħolqien qarrieqa ta' provi folozz u min ma jħallix li jingħata tarif jew provi meħtieġa. Numru minn dawn iġorru pina ta' aktar minn sena priġunerija, aktar u aktar meta jiżdied magħhom l-artiklu 141 tal-istess Kodiċi Kriminali li jindirizza reati kommessi minn uffiċjali pubbliċi. Il-Pulizija qalet li bekk ir-reat huwa fil-parametri tal-liġi għal dak li huwa meqjus bħala reat serju u li jiġġustifika talba mill-Pulizija għal dak li jsejjaħ call profile. Dan il-poter joħroġ mill-artiklu 355 tal-Kodiċi Kriminali u jsib ir-rikonoxximent u effettività taħt l-avviż legali 198 tal-2008 rigward iż-żama tad-data għal anijiet ta' investigazzjoni. Din il-liġi ilha snin titħaddem mill-Pulizija u hija wkoll konformi ma' direttivi tal-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar jiem ħareġ li l-Ispettur Elton Taljana kien investigat brabta mal-ħruq tal-bib tad-dar tal-editur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan fis-sena 2007 u investigazzjoni interna tal-Pulizija dwar allegazzjonijiet ta' assoċjazzjoni ma' kriminali. Fi żmien Gvern Nazzjonalista Elton Taljana intgħażel bħala uffiċjal tas-sigurtà ma' Tonio Borg wara li kien ilu biss sentejn fil-Korp tal-Pulizija. Huwa dam 7 snin sħaħ uffiċjal tas-sigurtà ta' Tonio Borg meta dan kien Ministru inkarigat mill-Pulizija. L-Ispettur Elton Taljana mhux biss intgħażel biex ikun uffiċjal tas-sigurtà tal-eks Ministru Nazzjonalista iżda ngħata żewġ promozzjonijiet taħt il-Gvern Nazzjonalista minkejja l-investigazzjonijiet li kienu għaddejjin fil-konfront tiegħu. Waħda fl-2004 meta ġie promoss għal Surġent u sussegwentament laħaq ukoll Spettur fis-sena 2008. Sa dan it-tant il-Pulizija preċiżat ukoll illi il-logs jew SMS profile jirreferi għal lista ta' telefonati u messaġġi li jkunu saru u ntbagħtu sa massimu tas-sena blura. Għalhekk kull ma jiġi ipprovdut lill-Pulizija hija lista bil-ħinijiet u d-durata fejn huwa applikabbli. Dak li jintqal waqt telefonati jew li jinkitef messaġġi ma jistax jintalab għas sempliċi raġuni li dan ma jinżammx minn min jipprovdi s-servizz. Barra minn hekk dawn il-logs jintużaw biss għal għanijiet investigattivi qatt huma fid-dominju pubbliku ħlief meta jiġu prodotti quddiem qorti bħala prova.